Merħba Prim Ministru! Din hija Malta! Din hija Malta tagħna! L-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali Malta flimkien se tilħaq il-qofol tagħha bl-attività tal-ħadd wara nofsinhar ir-Rally Team Malta. Fid-dawl li fiċ-ċirkustanzi preżenti il-mass meetings ma jistgħux isiru bil-mod tradizzjonali, il-Partit Laburista se jorganizza attività li għalkemm bil-qiegħda u b'responsabbiltà tilqa' l-eluf. Is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis spjega l-ħsieb wara din l-attività. Qed nagħmlu l-almutana biex nimxu b'responsabilità, ma fl-istess ħin nilqgħu il dawk kollha li jixtiequ jkunu magħna nhar il-ħadd tal din l-attività. L-attività ħassir fit-Trade Fairgrounds in-Naxxar u żgur li ħatkun attività mill-isbaħ. Ir-Rally Team Malta li wieħed irid jirriserva post għalih se jibda fl-4 ta' war nofsinhar u se jinkludi spettaklu minn kantanti u mużiċisti magħrufa. Ntażel dak il-post biex inkunu nistgħu konna post fejn nistgħu naħdmu b'mod organizzat u dawk kollha li ħajattendu ikunu jistgħu jidħlu f'żoni differenti minn spazji differenti. Il-qofol tal-attività se jintlaħaq bil-messaġġ tal-Prim Ministru Roberta Bela fit-tmiem ġimgħa li fiha l-Partit Laburista nieda proposti għal futur ta' pajjiżna u l-Prim Ministru ingħata laqgħat sbieħ minn lokalità għall oħra li żar. Kull min jappoġġja l-għajta ta' Malta flimkien nhar il-ħadd għandu jkun magħna fit-Trade Fairgrounds in-Naxxar.